Il-fwajjer tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista it-tnejn wara nofsinhar issebħed bl-immaġni maqbuda mill-lenti tal-ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista. Fuq inizjattiva ta' Marti l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Anne-Marie Grech, il-ħaddiema tal-partit inkluż dawk tal-Media Link kienu mistiedna jippreżentaw ritratti li ġibdu fil-ħin liberu tagħhom. Għażla minn dawn ir-ritratti issa jinsabu eżibiti fl-entrata tad-Dar Ċentrali. Dan l-ispazju fid-Dar Ċentrali deċidejna illi nitulizzawh mod ieħor u allura ħallejna naqra spazju għall-artisti. Il-ħaddiema tal-Media Link invitajnihom sabiex jisottomettu xi ritratti sbieħ milli għandhom huma. U kellna 16 l-artist li ħadu sem f'din il-wirja. Din il-wirja se tibqa' hawnhekk għal xi ġimgħat, wara xi ġimgħat nerġgħu nbidlu s-setta ritratti li batunna l-artisti. Aħna nemmnu ħafna fl-arti u allura qegħdin nippromovu iktar l-arti tal-ħaddiema stess tal-Media Link. Ir-ritratti fost l-oħrajn juru xenarji tipiċi Maltin kif ukoll mumenti ta' sempliċità maqbuda mill-ħajja ta' kuljum u li nqabdu darba l dejjem fuq il-karta.